nigwidakom jien. Nirringrazzjawkom għax hawn anki minn ġej minn Malta għal din l-okkażjoni, nifirħu bikom, nifirħu magħkom. Waqt il-kant ħanippruvaw nagħmlu n-nijiet li nafuhom, inkantaw, għax hija ċelebrazzjoni ta' ferħ din, inkantaw. Imbagħad ħadd jitkanta l-missierna u ħaj jitkanta il-Qaddis. Inqumu bil-wieqfa, l-isqofija taw, inkantaw bil-ferħ biex tingħata bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni hekk għażiża. Eħnek misemu sejjali mulejja biex niġi għandek ħanejxu flimkien. Isma' mill-għala tal-qlieq fil-għodu. Isma' mill-ħla fir-riħ tat-tfal. Is-sema isejjaħli mulħejja biex niġi għandek ħanejxu flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Hija ħaġa tassew sabiħa li ninġabru flimkien f'dan il-mument hekk għażiż li għaddejjin minnu bħala ommijiet imma mhux biss, bħala koppji u bħala familji u nitolbu lil Alla l-barka fuq il-ħajja l-ġdida. Jew nagħmlu għatt ta' fiduċja f'Alla, nemmnu li dak li beda din il-ħajja fina għax hu l-oriġni ta' kollox se jkun magħna, se jgħinna, mhux se jħallina weħidna. U biex nitħejjew tajjeb ħalli din it-talba tkun tassew xierqa, ejjew nitolbuh maħfra taħtijietna. U jagħtina daqshekk ġejt, daqshekk doni, u aħna mhux dejjem inkunu grati lejh, mhux dejjem napprezzaw u mhux dejjem nisimgħu u ngħixu il-kelma li jgħidilna. Għalhekk fiskit ta' qalbna li tolbu lil mulej maħfra taħtijietna ċerti mill-ħnina tiegħu. Aħfrilna mulej tal-momenti ta' qtieħ ta' qalb, mulej ħnina. Aħfrilna mulej tal-momenti ta' ejja, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Aħfrilna mulej tal-momenti meta naħsbu jew inħossu li aħna kollox jiddependi minna, aħna l-oriġni u t-tmiem ta' kollox, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ejju nfaħruh flimkien billi ngħidu glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek.
mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattal btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek, għax aħna bnedmin dajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Atina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħanamlu ħsieb ġenerali fuq il-qari kollu. L-ewwel qari u l-Vanġelu jitkellem miż-żerrija li jiċkejkna li din iż-żerrija tmut biex tagħti ħajja bil-kotra. Imbagħad l-epistola jgħidilna li dan kollu jseħħ fid-dawl tal-fidi. Nisimgħu b'attenzjoni. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjer. Dan jgħid Sidi l-Mulej. Jien naqta mill-quċċata taċ-ċedru l-oli, minn tar fil-frijej l-olja, rimja żgħira, u nxettila fuq il-muntanja għolja u kbira. Fuq il-muntanja l-olja ta' Iżrael inxettila. U hi toħroġ il-frijej u tagħmel il-frott u ssir siġra sabiħa taċ-ċedru. U taħta jisken kull tajr tal-ġwiena, jiskennu għaddel tal-frijej tagħha. U jarfu s-siġar kollha tar-raba li jien il-mulej, li siġra għolja inċekkina u siġra żgħira inkabbara. Innixxef is-siġra l-ħadra u n-nixfa bil-weraq inħaddara. Jien il-mulej tkellimt u li qed nagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Ngħidu flimkien tajjeb li nfaħru il-mulej. Tajjeb li nfaħru il-mulej. Tajjeb li nfaħru il-mulej. Li nannu lill-ismek inti l-oli. Inxandru fil-għodu it-tjieba tiegħek. U bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Ngħidu Tajjeb li nfaħru il-mulej. Il-bniedem ġust bħal palma jħaddar, bħal ċedru tal-Libanu jikber. Imħawlin f'dar il-mulej, iħaddru fil-btieħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Ngħidu Tajjeb li nfaħru lill-mulej. Sa fiex juħithom il-frott jagħmlu, kollha ħajja ħdura, biex ixandru li ġustu il-mulej, blata tiegħi, u ebda ma jinsab fih. Ngħidu Tajjeb li nfaħru il-mulej. It-tieni qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lil Korintin. Ħuti, aħna dejjem qalbna qawwija u nafu li sakemm indumu mlibsa b'dan il-ġisem nibqgħu il-bogħod mill-mulej għax aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. Aħna qalbna qawwija u persważi li aħjar noħorġu minn dan il-ġisem u mmorru noqogħdu għand il-mulej. Għalhekk fuq kollox aħna nfittxu li noġbu lilu sew jekk nibqgħu hawn, sew jekk noħorġu minn dan il-ġisem. Jeħtieġ li l-kol kemm aħna nidhru quddiem it-Tribunal ta' Kristu ħalli kulħadd jieħu skont it-tajjeb jew il-ħażin li jkun għamel meta kien għadu ħaj fil-ġisem. Il-kelma tal-mulej. U bil-wieqfa biex inkantaw l-Alleluja fl-imkien.
Iż-żerrija il-kelma ta' Alla min jiżraħħa hu Kristu min isib lilu jgħix għal dejjem. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-kotra tan-nies: is-saltna ta' Alla hi bħal meta raġel ikun xeħet iż-żerrija fl-art. Rieqet jew imqajjem bil-lejl jew binar, iż-żerrija tinbet u tikber bla ma jaf kif. L-art trott minna nfisha l-ewwel il-barma, imbagħad iżbula, imbagħad il-qamħ mimli fi żbula. U meta l-frott isir malajr il-bidwi imittidu għal minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal: ma xiex sejrin inqabluha s-saltna ta' Alla, jew bliema parabola nfissruha. Qisha żerrija tal-mustarda li din meta tinżara fil-ħamrija hi liċken fost iż-żrieraħ kollha fuq l-art. Imma wara li tinżara tikber u ssir l-akbar waħda fost il-ħxejjex kollha. U toħroġ frijej wisejn, hekk li l-asafar tal-ajru ikunu jistgħu jistkennu għad-del tagħha. B'ħafna paraboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmuha huma. U mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom, imma lid-dixxipli tiegħu meta kien ikun waħdu magħhom